Ġi konkluż b'mod definittiv il-proċess ta' xiri mill-Gvern tas-sedda tal-Għaqda Mużikali San Pietru fil-Ktajjen f'Birzebbuġa b'investiment totali ta' €1,100,000. Din il-proprjetà tingħaqad ma' 6 binjiet oħra użati minn soċjetajiet mużikali li nxtraw mill-Gvern fl-aħħar żmien propju biex isalva u jsostni l-festi f'pajjiżna. Fl-aħħar xhur saru konvenji u kuntratti għax-xiri tas-sede s-Soċjetà Mużikali Marija Reġina tal-Marsa, dik tal-Għaqda Mużikali Stella Levantina ta' Ħattart, taċ-Ċirkolo San Giuseppe Filarmonika Sagra Familja tal-Kalkara, tas-Soċjetà Każin Sant'Alena Banda Duke of Connozzone ta' Birkirkara, tas-Soċjetà Mużikali Antoine de Paul f'Raħal Ġdid u dik tas-Soċjetà Mużikali Stella Maris f'Taslima. Meta wieħed qis l-ammont li diġà investit fix-xiri tas-7 proprjetajiet u l-ammont li jrid jinħareġ għal 5 proprjetajiet oħrajn f'riskju u li għad irid isir kuntratt finali dwarhom, il-Gvern mistenni li jkun investa total ta' €19,000,000. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega kif il-Gvern ħal inizjattiva biex isalva dawn is-soċjetajiet mużikali li kienu f'riskju serju ta' żgombrament minħabba s-sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995 u ddeskrivija bħala waħda importanti immens għat-tisħiħ tas-settur kulturali. Li se jiġri huwa li ħajskatta proċess fejn is-sit tal-kera se jkun l-Arts Council permezz ta' kumitat apposta u se nimxu id fit mas-soċjetà mużikali nnifisha biex inkomplu naraw issa li din is-soċjetà ġiet salvata li l-periklu jispiċċaw barra m'għadux hemm li issa misserħan il-moħħ għall-futur ta' din is-soċjetà bħas-soċjetajiet l-oħrajn ikomplu jikbru u jiffjorixxu aħna rridu iktar kultura fil-futur tagħna. Il-Ministru tenna jgħid kemm hu kruċjali li dawn is-soċjetajiet mużikali jibqgħu jiffunzjonaw u jibqgħu aċċessibbli għall komunitajiet rispettivi tagħhom.